Raġel barrani li kienet jikkontempla li jtemm ħajtu ġie salvat wara ħidma bejn diversi entitajiet. One News jinsab infurmat li matul il-jum ta' tlieta ir-raġel ċempel fuq il-helpline 179 immexxi mill-Aġenzija Appoġġ fih dan il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali u qal li se jaqbes minn fuq l-irdum u rrifjuta li jgħid fejn kien jinsab. Minkejja dan sakemm ir-raġel temm it-telefonata, l-operatriċi tal-179 irnexxilha ġġib in-numru tal-mowbajl tar-raġel. Immedjatament sar rapport il-pulizija li lokalizzaw lir-raġel u sabuh lest biex jaqbes minn fuq l-irdum f'Taċenċ f'Għawdex. Il-pulizija u ambulanza assistew fuq il-post u ħadu lir-raġel l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għall-assessjar u l-kura li kellu bżonn. L-għada li seħ dan il-każ One News kellem mad-direttur tal-Aġenzija Appoġġ Graziella Castillo. X-xogħol tal-operator kien illi iżommu kemm jista' jkun fuq il-linja kif fil-verità ġara. Minna u minnem ukoll anki ġabet il-numru tal-mobile tiegħu ħalli kif inqatat il-linja reġgħet provat iċċempillu. In the meantime għamlet kuntatt anke ma' professjonisti differenti li setgħu jassistu permezz ta' telefonata u l-lokalità fejn kien il-persuna. Hija komplet tispjega li daw kollha li jaqbdu t-telefonati tal-179 ikunu mħarġa biex jirrispondu għal kull eventwalità. L-operators għandhom 8 sija ta' taħriġ qabel anke huma jkunu fuq il-linja kif ħafna nies jafu it-telefonati fuq il-179 huma varji, allura inti ma tafx tip ta' telefonata ħadd irċievi, tista' tkun kif kienet il-bieraħ każ ta' suwiċidju, jista' jkunu każijiet ta' vjolenza domestika, allura huma jridu jkunu imħarġa f'sitwazzjonijiet differenti. Din l-istorja suċċess hija waħda minn sensiela ta' telefonati li jsiru kuljum illi grazzi għall interventi f'waqthom u ħidma koordinata bejn diversi entitajiet jaraw il-ħajjiet jiġu salvati. Kull min għandu għaddej minn xi diffikultà ma jaqtax qalbu u jċempel għax lajnuna qed hemmhekk u li nagħmlu użu tajjeb ukoll minn dawn is-servizzi. Ġieli kellna telefonati sfortunatament illi jċemplu għal xejn u allura kieku ġara hekk il-bieraħ din il-persuna ma konniex inkunu nistgħu ngħinuha.